Udjenza Ġenerali tal-Papa Franġisku l-4 ta' Marzu 2022. Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Eżis ħuti, l-odwa tajba. Fir-rakont Bibliku tal-ġenealoġiji tal-ewwel ġenituri minnu fih tolqotna l-ħajja twila tagħhom, jissemmew sekli sħaħ. U hawn meta tibda x-xjuħija nistaqsu: u xi jfisser il-fatt li dawn il-missirijiet tal-qedem għexu daqshekk fit-tul wara li nislu l-ulied? Missirijiet u ulied jgħixu flimkien għal sekli. Dan il-firxa ta' żminijiet fuq sekli, irrakkuntata bi stil ritwali, tagħti li relazzjoni bejn ħajja twila u ġenealoġija tifsira simbolika qawwija ħafna. Bħal donnu it-trasmissjoni tal-ħajja umana hekk ġdida għall-univers maħluq qed titlob inizjazzjoni mtawla u bil-mod il-mod. Kollox kien għadu ġdid, fil-bidu tal-istorja ta' ħlejqa li jispirtu u ħajja, kuxjenza u libertà, sensibbiltà u responsabbiltà. Il-ħajja ġdida, il-ħajja umana, mazza fit-tensjoni bejn l-oriġini tagħha fuq iġbija u s-sura ta' Alla u d-djufija tal-kundizzjoni mortali tagħha tirrappreżenta ħaġa ġdida li kollha kemm hi għadha trid tiġi skoperta u titlob żmien twil ta' inizjazzjoni fejn hu indispensabbli li l-ġenerazzjonijiet iwieżnu lil xulxin biex jiddeċifraw l-esperjenzi u jikkonfrontaw ruħhom mal-misteri tal-ħajja. F'dan iż-żmien twil bil-mod il-mod tiġi kkultivata wkoll il-kwalità spiritwali tal-bniedem. F'ċertu sens, kull passaġġ ta' epoka fl-istorja tal-bniedem jerġa' jipproponilna din is-sensazzjoni, bħalli kieku kellna nerġgħu naqbdu mill-bidu u bil-kalma l-mistoqsijiet tagħna fuq is-sens tal-ħajja. Meta x-xenarju tal-qagħda umana kien jidher mimli b'esperjenzi ġodda u b'mistoqsijiet li kienu għadhom qatt ma saru. Bla dubju, il-memorja kulturali li tkompli tinġema' iżżid il-familjarità meħtieġa biex wieħed jaffronta żminijiet ġodda. Iż-żminijiet ta' trasmissjoni jiqsaru, imma żminijiet tal-assimilazzjoni jitolbu dejjem is-sabar. Il-veloċità żejda li llum saret ossessjoni fil-passaġġi kollha ta' ħajjitna tagħmel kull esperjenza iżjed superfiċjali u inqas nutrijenti. Iż-żgħażagħ bla ma jafu huma vittmi ta' din ix-xizma bejn iż-żmien tal-arloġġ li donnu rridu naħarquh u żminijiet tal-ħajja li jitolbuna nistennew il-ħmira tella l-aġina. Ħajja twila tippermettilna nduqu dawn iż-żminijiet twal u l-ħsarat li ġib magħha l-għaġla. Bla dubju, ix-xjuħija timponi ritmi iżjed bil-mod, imma dawn mhumiex biss żminijiet ta' telqa. Fil-fatt il-qies ta' dawn ir-ritmi jiftaħ għal kulħadd spazji ta' sens tal-ħajja li l-ossessjoni tal-veloċità ma tafx bihom. Meta nitilfu l-kuntatt tagħna mar-ritmi kajmani tax-xjuħija, inkunu qed nagħlqu dawn l-ispazji għal kulħadd. Huwa f'dan id-dawl li jiena rrid li tibda ssir il-festa tan-nanniet fl-aħħar ħadd ta' Lulju. Il-patt bejn iż-żewġ ġenerazzjonijiet li jinsabu fit-trufijiet tal-ħajja, it-tfal u l-anzjani, jgħinu wkoll it-tnejn l-oħra, iż-żgħażagħ u l-adulti, biex jintrabtu ma' xulxin u jagħmlu l-ħajja ta' kulħadd iktar għanja fl-umanità. Hemm bżonn ta' dijalogu bejn il-ġenerazzjonijiet. Jekk ma hemmx dijalogu bejn żgħażagħ u xjuħ, bejn adulti, jekk ma hemmx dijalogu, kull ġenerazzjoni tibqa' iżolata u ma tistax tgħaddi l-messaġġ. Żagħżugħ li mhuwiex marbut mal-eruq tiegħu li huma n-nanniet ma jirċivix il-qawwa bħalma s-siġran dal-qawwa tagħha mill-eruq u jikber ħażin, jikber marid, jikber bla punti ta' riferiment. Għalhekk hemm bżonn ninfittxu bħala eżiġenza umana id-dijalogu bejn il-ġenerazzjonijiet.
u dan id-dialogu hu importanti proprju bejn nanniet u neputijiet li huma ż-żewġ trufijiet. Ejjew nimmaġinaw belt fejn il-konvivenza bejn id-diversi etajiet tagħmel parti integrali mill-proġett globali tal-abitat tagħha. Naħsbu f'relazzjonijiet ta' mħabba u rispett li jissawru bejn ix-xjuħija u ż-żożija li jdawlu l-istil kollu ta' relazzjonijiet. Il-mod kif il-ġenerazzjonijiet jitlaqgħu ma' xulxin isir għajn ta' enerġija għall-umaniżmu tas-sew viżibbli u li tista' tgħix fih. Il-belt moderna hi tendenzjalment ostili għall-anzjani u mhux ta' bxejn li wkoll trabi. Din is-soċjetà li għandha dan l-ispirtu tal-iskart u tarmi tant trabi mhux mixtieqa tarmi l-ixjuħ ukoll. Tarmihom għalija ma jiswewx u tixħithom f'dar tal-anzjani, l-isptar. Il-veloċità żejda tpoġġina f'magna ċentrifuga li tarmina qisna konna konfetti. Tintilef għal kollox il-ħarsa ta' flimkien. Kulħadd jigranfa mal-biċċa żgħira tiegħu. Iżżomm f'wiċċ il-mewġ tal-belt suq li għaliha r-ritmi kajmani huma telf ta' ħin u l-veloċità tissarraf fi flus. Il-veloċità żejda lil ħajja ġġibha trab ma tagħmilhiex iktar intensa u l-erf jitlob li naħlu l-ħin. Meta int tmur lura d-dar u tara lil ibnek, bintek żgħira u taħli l-ħin magħhom, dik it-taħdita hi fundamentali għas-soċjetà. U int meta tidħol lura d-dar u jkun hemm in-nannu jew in-nanna li forsi m'għadhomx jirraġunaw tajjeb jew ma nafx tilfu xi ftit il-kapaċità tal-kelma u int toqgħod magħhom, int taħli l-ħin tkun. Imma dak il-ħela ta' ħin isaħħaħ il-familja umana. Hemm bżonn li nqattaw il-ħin, ħin li ma jġibx flus, ma' tfal u ma' xjuħ, għax huma jagħtuna kapaċità oħra kif inħarsu lejn il-ħajja. Il-pandemija li fiha għadna qed ngħixu imponiet b'ħafna tbatija rridu ngħidu daqqa ta' ħarta fuq il-kult mudlam tal-veloċità. U f'dan il-perjodu n-nanniet servew ta' kenn għan-nixfa affettiva ta' ċkejknin. Il-patt viżibbli bejn il-ġenerazzjonijiet li qiegħed f'armonija żminijiet u r-ritmi tagħhom iroddilna t-tama li maħniex ngħixu għal xejn u jrott lil kull wieħed u waħda minna l-imħabba għal ħajja vulnerabbli tagħna. U jagħlaq it-triq lill-ossessjoni tal-veloċità li sempliċement tikkun sma. Il-kelma muftieħ hawnhi titlef il-ħin. Lil kull wieħed u waħda minnkom nistaqsikom. Int taf titlef il-ħin jew int dejjem maġġel? Le, maġġel ma nistax. Taf titlef il-ħin man-nanniet, ma' xjuħ, taf titlef il-ħin tilab ma' wliedek, ma' tfal. Dan hu l-paragun, aħsbu ftit. U dan irott lil kull wieħed u waħda minna l-imħabba għal ħajja vulnerabbli tagħna u jimbarra kif għedt it-triq għall-ossessjoni tal-veloċità li sempliċiment tikkun sma'. Ir-ritmi tax-xjuħija huma riżorsa indispensabbli biex nifhmu s-sens tal-ħajja mmarkata miż-żmien. Ix-xjuħ għandhom ir-ritmi tagħhom imma huma ritmi li jgħinuna. Grazzi għal din il-medjazzjoni issir iktar kredibbli d-destinazzjoni tal-ħajja Alla ma' Alla, pjan li hemm moħħbi fil-ħolqien tal-bniedem fuq ix-xbija u s-sura tiegħu u hu siġillat fl-inkarnazzjoni tal-iben ta' Alla li jsir bniedem. Illum qed naraw il-ħajja umana titwal iżjed. Dan joffrilna l-opportunità li nkabbru l-patt bejn iż-żminijiet kollha tal-ħajja. Ħajja iżjed twila, imma rridu nsaħħu l-patt. U dan jgħinna wkoll inkabbru l-patt mas-sens tal-ħajja fil-milja tagħha.
Is-sens tal-ħajja mhuwiex biss fl-età adulta minn 25 sa 60. Is-sens tal-ħajja hu kollu mit-twelid sal-mewt u int għandek tkun kapaċi tagħmilha ma' kulħadd, ikollok relazzjonijiet affettivi ma' kulħadd. Biex hekk il-maturità tiegħu tkun iktar għanja, iktar b'saħħitha. U joffrilna wkoll din it-tifsira tal-ħajja li hi kollha kemm hi. L-Ispirtu jagħtina l-intelligenza u l-qawwa għal din ir-riforma. Hemm bżonn ta' riforma. Il-prepotenza taż-żmien tal-arloġġ għandha tiġi mibdula fil-ġmiel tar-ritmi tal-ħajja. Din hija r-riforma li għandna nagħmlu fil-qlub tagħna, fil-familja u fis-soċjetà. Intenni, x'ħan irriformaw? Li l-prepotenza taż-żmien tal-arloġġ tiġi mibdula fil-ġmiel tar-ritmi tal-ħajja. Nibdlu l-prepotenza taż-żmien li dejjem jaġġilna fir-ritmi proprji tal-ħajja. Il-patt bejn il-ġenerazzjonijiet hu indispensabbli. Soċjetà fejn ix-xjuħ ma jitkellmux maż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ ma jitkellmux max-xjuħ, l-adulti ma jitkellmux max-xjuħ u lanqas maż-żgħażagħ, hi soċjetà sterili, bla futur, soċjetà li mhix tħares lejn ix-xefaq imma lejha nfisha. U tispiċċa waħedha. Ħajjenna Alla nsibu l-mużika adattata għal din l-armonizzazzjoni bejn id-diversi etajiet. Iż-żgħar, ix-xjuħ, l-adulti, il-koll flimkien, sinfonija sabiħa ta' dialogu. Sinfonija di dialogo. Grazie.